Il-budget imressa għall-2019 qed ikompli jikkonsolida l-ġid iġġenerat f'ekonomija b'saħħitha. Fil-fatt, il-Ministru Edward Cicluna saħaq fuq li l-Gvern se jkompli jqassam il-ġid għand kulħadd. Miżura ewlenija li se tkun qed tolqot aktar minn 24,000 tifel u tifla u 16,500 familja hija dik ta' żieda fiċ-Children's Allowance. Din il-miżura se tagħti żieda sa massimu ta' 96 euro fis-sena għal kull wild ta' familji li jaqilgħu inqas minn 20,000 euro fis-sena. Din hija l-ewwel żieda fi kwart ta' seklu li qed jagħti gvern lil min għandu wild wieħed biss u l-ewwel żieda f'aktar minn 11-il sena għal min għandu aktar minn wild wieħed. Bħal din is-sena, il-budget tas-sena d-dieħla se jkun anke qed jerġa' jagħti ċekk b'rifużjoni tat-taxxa. Bil-fatti, il-Gvern se jkun qed jippremja l-bżulija u dawk kollha li jaħdmu biex jaqalgħu il-ħobża ta' kuljum u bekk se jintlaqtu aktar minn 200,000 persuna f'Malta. Din il-miżura se tiġi tiswa lill-Gvern 11,500,000 euro. Tikkumplementa mal-inċentivi għal ħaddiema hemm miżura ġdida fil-budget għal dawk li qegħdin bil-paga minima u rreġistrati bħala singoli għal fini ta' taxxa. Preżentament, id-dħul li persuna ma kienx tħallas taxxa fuqu kien ta' 9,100 euro biex bekk persuna singola kienet tinqabad bit-taxxa wara li tirċievi l-bonuses statutorji. Mis-sena d-dieħla il-ħlas ta' taxxa jitla b'400 euro għal 9,500 euro biex bekk ħaddiem bil-paga minima mhux se jqpa' jħallas taxxa. Il-budget isemmi wkoll il-ftehim storiku li kien sar bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali kif ukoll l-unions u minħaddem sabiex tiġi aġġustata l-paga minima. Dan ifisser li minbarra l-kumpens għall-għoli tal-ħajja li se jkun ta' 2 euro u 33 ċenteżmu fil-ġimgħa, il-ħaddiema bil-paga minima se jeħdu żieda oħra ta' 3 euro fil-ġimgħa. Għall-ewwel darba wkoll dawk li jaħdmu għal rashom li għal xi raġuni jkollhom jieqfu mill-attività tagħhom u jibdew jirreġistraw għax-xogħol se jibda jkollhom id-dritt li jieħdu l-benefiċċju tal-qatt skont il-kontribuzzjonijiet li jkunu ħallsu. Il-Ministru ħabbar ukoll il-Gvern se jkompli jwettaq weda elettorali biż-żieda ta' ġurnata oħra lif biex issa telgħu għal jumejn. Fil-fatt, sa minn din is-sena, il-Gvern beda jagħti lura il-festi pubbliċi li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa li kienu ttieħdu minn Gvern Nazzjonalista. Dawk li jiżżewġu wkoll se jnislu tbissima fost l-istress li jġib miegħu il-preparamenti tat-tieġ, hekk kif lotja fuq spejjeż tat-tieġ se titlab 250 euro. Il-budget ħaseb ukoll fil-forzi tal-ordni u dawk tas-sigurtà li mhux biss jaħdmu mal-Gvern. Fil-fatt, il-budget iħejji biex jingħataw benefiċċji lil dawn in-nies jew lill-familji tagħhom f'każ ta' inċident fatali jew diżabilità permanenti.